jiena u l-mara nwaslulhom il-valuri. Bl-affarijiet li nixtiequ minn għandhom l-aspettattivi tagħna meta nirrabjaw għax jagħmlu xi ħaġa li ma toġobniex, tifhem? Fejn nibagħtuhom, fejn ħalluhom imorru, kemm jagħtu importanza l-istudju, l-qari, fim dawk il-valuri, mhux għalfejn. Tispellija. Il-valuri ta' ma tkunx egoist taħseb ħadd ieħor, tkun edukat, affarijiet bażiċi ta' soċjetà li kikun imxu fuq dawk, diġà biżżejjed diġà għandna l-politika kif suppost, qed tifhem? Ġieli ma jiġik tiġi f'dilema fuq għadi fis-sens li tgħallem it-tfal ma jkunux egoisti f'kultura li tiċċelebra l-egoizmu. Għandek punt. Ġieli nġi f'dilemma. Le, din naf anke jkun hemm każ ta' bullying pereżempju, kif għandek tirreaġixxi mal-bully. Lex għandek tagħmel pereżempju. Dak ikun egoist pereżempju, jrid jiddomina jinnaf fil-van pereżempju, fil-van tal-iskola, le? X'għandek tagħmel? Mbagħad ikollok tkun prattiku ħafna. Tifhem? Ġifieri tiġi f'dilemma. Hija komplikata ostra li naħseb jien li minħabba l-epoka li qed ngħixu fiha fejn l-affarijiet jinbidlu b'mod rapidu ħafna il-kultura, il-value structure tal-kultura qed jinbidel b'mod rapidu ħafna, qed jinbidel ħafna meta kont żgħir pereżempju u mhix kienet tallimni hekk speċa kienet ħafna differenti naħseb is-sitwazzjoni. Hija komplikata li isek titgħallem set ta' valuri lil tfal f'kuntest kulturali li l-ħin kollu qed jinbidel li għad daw iridu biex jisiru adulti fadalhom 10 snin, pereżempju. Hija xi ħaġa li dillotta ħafna magħha. Imma xorta waħda nemmen li t-tradizzjoni għandha affarijiet tajbin u li immexxu affarijiet valuri mill-qabel, mill-li ġew qabilna li trasmettew fina u aħna mmexxuhom il-qudiem fil-ġenerazzjonijiet futuri nibqa' nemminha. Tifhem? Illi pereżempju taqla l-ħobża tiegħek b'mod ġust u mhux tfotti għall-argument, fimt? Ma dak qed jikkopja fl-eżami, fimt? Le mhix bħalu. Tifhem? Jekk qed jikkopja dak diġà beda ifotti u ħajbqa' jfotti ħajtu kollha, probabbilment. Tifhem? Ġidik b'dak il-mod qed intih valur. Tifhem? Issa jista' jkun xi ħadd ieħor jgħidlu le mela kopja anke inti, fotti ħalli tirnexxi. Le? Ġifieri xi ħaġa sempliċi fuq eżami qed ngħidlek. U x'għandu jaħseb imma fuq dak li qed ifotti hu? X'għandu jaħseb fuq dak li qed ifotti? Għandu jaħseb illi dan huwa parti mir-realtà soċjali, ħanejx ma' daw it-tip ta' nies anka meta missieri jkun mejjed u jkun qalli fimt biex ma nagħmilx bħalu. Fl-aħħar mill-aħħar jiena inħossni komdu li l-affarijiet li nagħmel jien il-ftit li naqla jien naqlaw b'mod ġust. Tifhem? Jiena hekk naħseb jirraġuna u forsi jgħid isma' forsi l-ħor mhux daqshekk kuntent ma nafx mhix konvint minna, probabbli jkun kuntent. Vera m'iniex konvint minn din l-idea. Hija ta' biljonarju ma taf kemm għandu dwejja ilhom Musk. Hija vera laqat ma kellu dil-moralità li kelli jiena, qed tifhem mhux se jkollu kuxjenza tnigżu. Ġifieri qed tifhem? Naħseb dal-meskinizmu huwa li niglorifikaw spiex ta' il-faqar, u mhux il-faqar biss imma li tkun timidu affarijiet hekk ġejja hija l-parti ħażina naħseb jien tal-Kristjaniżmu, l-parti li nirriġett. Le, jien ma tlex li tkun timidu ta' ġifieri li ngħidlek li tkun ġust li huwa differenti. Le, mhux timidu fis-sens li tajt jiena tajjeb għax ma nagħmilx ħażin u min jagħmel ħażin probabbli mdejjaq mhux timidu. Le, ma tagħmilx sens dik ma tagħmilx dak ir-raġunament. Imma ifhimni b'xi mod trid tikkonvinċi ruħek li fl-aħħar mill-aħħar dak li tagħmel inti għandek kontroll fuqu u xi jfotti u x'jagħmel ħadd ieħor ma nista' nagħmel xejn. Nemmen fil-ġustizzja li tieħu ħsiebu, pereżempju. Issa jekk nitlef anke l-fiduċja fil-ġustizzja għandi problemi kbar. Tifhem? Mbagħad nerġa' naqa' l-punt mhux ta' b'xejn ikollna adolescenti li jgħidulek jien iġri ikolli l-opportunità biex nitlaq. Tifhem raġuni oħra, u probabbli hemm mijiet ta' raġunijiet jekk nqogħdu naħsbu fuqhom. Tifhem? Li inti fl-aħħar mill-aħħar qed tafda
fil-ġustizzja u mbagħad tibda tara li l-ġustizzja mhix qed issir. Qed tifhem? Mbagħad x'se nagħmel iktar. Qed tifhem jekk il-bully tani xeba u mort tant il-pulizija nirrapportaħ u l-pulizija ma mer xejn anzi aġevolah biex intik eżempju żgħir. Qed tifhem għand meħammur iktar. Qed tifhem? Daw affarijiet li jaslu anka kif inti għax isegwu it-tfal jkunu jafu x'qed jiġri u l-adolescenti u jaslu dal-messaġġi. Mela, tlaqna?